Għalija, St. Elias College. Huwa l-post fejn nitgħallem. Fejn nikber f'ħafna aspetti. Nitgħallem nirrispetta lill-oħrajn. Inrawhem fija valuri tajbin. Din hija silta minn filmat li l-istudenti Luke Mifsud u Zoen Muscat ipproduċew fl-okkażjoni ta' 80 anniversarju tal-iskola tagħhom St. Elias f'Santa Venera. Luke u Zoen li jinsabu fl-aħħar sena ta' sekondarja fi ftit ta' xhur oħra se jitilqu minn din l-iskola b'bagalja ta' valuri u ħiliet li jmorru lilin mit-taħriġ akademiku. Tallimt strument minn hawnhekk bis-saħħa ta' għalliem u anka tallimt saħħa tal-lim oħrajn iktar pereżempju modi differenti ta' kif nista' meta nifilmja aħjar. Bħala valuri li ħadd minn din l-iskola dejjem ngħin l-oħrajn, kont għajnuna u spalla l kulħadd, huma valuri li tawni l-allima, r-rettur. Il-kap tal-iskola Dun Jurgen Kuċċardi qal li l-iskola oriġinarjament twaqfet mill-Patrijiet Karmelitani fil-Kunvent tal-Belt Valletta biex jgħinu lil persuni li xtaqu jsiru patrijiet jistudjaw suġġetti bħal Latin u mbagħad eventwalment imxiet lejn Santa Venera, kibret u saret istituzzjoni edukattiva kif nafuha llum. Anke bħala skola tal-Knisja hija illi fil-waqt illi nagħtu valur lil kull student ngħinuhom sabiex jikbru fil-fidi tagħhom. Illum is-soċjetà tagħna hija soċjetà differenti minn dik li kbirt fiha jien, hija soċjetà fejn nemmnu li l-iskejl tal-Knisja llum jipprovdu dan l-ispazju ta' fidi fejn jistgħu jgħinu lill-istudenti jikbru f'din il-fidi. Fl-iskola St. Elias jattendu mal-240 student ta' bejn il-11 u s-16 sena.